Askem min hai, yet il-mulei, il-meut al-midne, il-hamarriġ, jizda joġobni, li herġaluna, mitri ħazina, u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Biex niċċelebraw din il-laqa mal-mulej kif jixraq, biex nħalluh ikellemna u aħna nkunu nistgħu nisimgħu tajjeb, nitolbu maħfra biex nippurifikaw ruħna qalbna u moħħna biex naraw biss id-dawl tiegħu. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, int id-dawl u l-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int il-ħajja u l-qawmien tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-qudisa din nofruha għal-ruħ Joseph Muscat. Nitolbu. O Alla, int iġġeddet id-dinja bis-sagramenti tiegħek tal-għaġeb. Għamel li l-Knisja tikseb kull ġid minn dawn il-mezzi tal-ħajja ta' dejjem u li qatt ma tkun nieqsa mill-għajnuna tiegħek għal-ħajja ta' issa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej. Arani, se noħloq smewit ġodda u art ġdida. Ma jitfakkarx iżjed li modi, f'moħħat aktar ma jiġi. Imma qatt jifirħu jaqbżu bil-ferħ għal dejjem minħabba f'dak li għad noħloq jien. Arani, se noħloq Ġerusalem għalena, il-poplu tagħha għal ferħ. Jien nifraħ b'Ġerusalem u nitaxxaq bil-poplu tiegħi. Ma jinstemax aktar fiha leħen il-biki, lanqas leħen in-niket. Ma jkunx hemm iżjed fiha tarbija li tgħix ftit jiem, lanqas xieħ li ma jimtelix bil-omor. Għax iż-żagħżugħ imut ta' 100 sena. U ta' 100 sena ikun il-midneb meta jieħu l-kastik. Huma qed jibnu djarhom u jagħmlu fihom, iħawlu d-dwieli u jieklu frotthom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. U ma ferraħx li dewwa tiegħi bija. Mulej, tellajt li mill-mewt ir-ruħi. Ħlistni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Nollik mulej għax erfajtni. Għannu lil-mulej bib tiegħu, faħru li sem mqaddes tiegħu. Għax tit iddum is-saħna tiegħu, iżda omor sħiħ li mħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-ajjat ta' ferħ. Nollik mulej għax erfajtni. Ismani mulej u ħenna lija. Kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fis-sfin l-għali tiegħi. Mulej Alla tiegħi infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għax erfajtni. Inqumu għall-Evanġelju.
Gloria tifhi lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Fitxu l-ġid u mhux id-deni jekk tridu tgħixu u l-mulej ikun magħkom. Il-mulej magħkom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu tela mis-Samarija lejn il-Galilea. Għax Ġesu stess xett li l-profeta m'għandux ġieħ f'pajjiżu. Mela meta wasal il-Galilea, il-Galilin laqgħuh tajjeb billi l-koll raw kull ma kien għamel f'Ġerusalemm f'jum il-festa. Għax huma wkoll kienu marru għall-festa. U reġa' ġie f'Kana tal-Galilea fejn kien biddel l-ilma li f'inbit. Issa f'Kafarnaum kien hemm uffiċjal tas-sultan li kellu lill-ibnu marit. Meta sema li mill-Ludija Ġesu kien ġej fil-Galilea, mar għandu jitolbu jinżel u jfejjaq lill-ibnu għax kien wasal fl-aħħar. U Ġesu qallu: jekk ma tarawx sinjali u weġubijiet ma temnux. Qallu l-uffiċjal: inżel mulej qabel ma jmut li t-tifel. Qallu Ġesu: mur, ibnek ħaj. Ir-raġel emmen il-kelma li qallu Ġesu u telaq. Huwa nieżel jiltaqgħu miegħu il-għaddejja tiegħu u qalulu: ibnek ħaj. U staqsihom x'ħin kien meta beda jaqleb għall-aħjar. Huma qalulu: il-bieraħ fis-seba' sija telqu d-deni. Il-missier intebaħ li dak il-ħin meta Ġesu qallu: ibnek jgħix. Emmenu u l-familja kollha tiegħu. Dan kien sinjal ieħor it-tieni wieħed li jagħmel Ġesu meta ġie il-Galilea mill-Ludija. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu jispiċċa. Dan kien it-tieni sinjal li Ġesu kien għamel. Għaliex fil-Vanġelu ta' San Ġwan, fl-ewwel kapitoli, ma jirrakkontax biss xi mirakoli u affarijiet oħra, imma kien jagħmel qisu katekesi, tħabbira minnu Ġesu. U llum dan it-tieni sinjal kien qiegħed jagħmel kien meta qajjem tifel mejjed. L-ewwel sinjal kien meta f'Kana biddel dak l-ilma f'inbit. U hemmhekk kien l-ewwel sinjal li id-dixxipli tiegħu emmnu fih. Dan għaliex qegħdin ngħiduh. Għax min jemmen falla tal-imħabba, kif smajna l-bieraħ fil-parabola sabiħa tal-missier li jħobb li l-ridu li joffendewh, li aħna nafuha forsi bħala l-parabola tal-iben il-ħali, imma dik hija il-parabola it-tħabbira ta' Alla li jħobb u jaħfer. U fl-ewwel qari smajna wkoll li Alla wiegħed li f'mewwiet ġodda war ġdida. Għaliex wejjed dan it-tiġdid fil-ħajja tal-poplu tal-Alla? Għax kull darba li l-poplu tal-Alla fl-Antik Testament, u forsi anke llum, meta kien jitwarrab minn l-Alla, meta ma kienx jagħti widen għall-kelma tal-Alla permezz tal-profeti, kien jaqa' irsir jew skjavi ta' popli oħra. U waqt iż-żmien tal-eżilji u tal-jasar, il-profeta dejjem ħabbru
li ser verament joħloq smewiet ġodda u ġdida. Issa aħna wkoll il-mulej wedna u jwedna smewiet ġodda u ġdida. Kif iwedilna? L-ewwel nett illi l-ħajja tagħna qed tkun bħal tiegħu dan fl-aħħar ta' żminijiet fil-ħajja umana. Imma il-ħajja ġdida li Kristu iwedna hija kull darba li aħna nġeddu l-fidi tagħna u naħarbu kull tip ta' ħażen. U r-Randan huwa dan is-sinjal li Kristu qed jagħmilna bħala poplu tiegħu ta' Ġdid Testament biex ngħixu ħajja ġdida, biex neħilsu mill-jasar tad-dub. U kif nagħmluh dan? It-temm iż-żmien tal-Randan huwa żmien sabiħ fejn inħallu lil Alla inaddafna permezz tax-xandira tal-kelma tiegħu. Għax min jisma' il-kelma ta' Alla, min jobdija, min iwettaqa huwa ħini għax jeħles mill-ħakma tal-ħażen. Għalhekk Ġesu huwa wkoll Alla tal-ħajjin li jagħti l-ħajja u Ġesu kif smajna fil-Vanġelu tal-lum kien it-tieni sinjali jirrakkontalna San Ġwan li huwa il-qawwa fuq il-mewt u kien qiegħed qisu jipprepara n-nies fil-qalqawment tiegħu għaliex mhux faċli temmen li l-mewt hija mirbuħa, mhux faċli li temmen li wieħed jista' jgħix għal dejjem, ma din hija l-verità li wedna il-mulej Ġesu. U għalhekk fir-Randan għandna mixja lejn it-tiġdid tal-fidi tagħna, it-tiġdid tal-mamudija tagħna f'lejt imqaddes. Nagħmel domanda. F'dan ir-Randan sa issa qegħdin kważi f'nofsi u t-tieni parti. Tajna iktar widen għall-kelma tal-Alla. Ħallejna l-mulej imexxina, iġeddidna, jaħfrilna d-dubitna. Għaliex mhux biżżejjed ngħidu li d-dibt, imma rridu wkoll nesperjenzjaw li Alla ħafrilna għax iħobbna. Imma għax iħobbna jagħtina wkoll il-kmandamenti tiegħu, il-kelma tiegħu biex ngħixu bħala bnedmin meħlusin mid-dnub. U kull wieħed u waħda minna, nibda minni, nistgħu nkunu skjavi ta' xi difett, ta' xi nuqqas, forsi ta' xi dnub ukoll. Imma Alla hu kapaċi jagħtina l-grazzja li neħilsu minn din il-ħakma tal-ispirtu tal-ħażen. Ejjew eżes bieb fil-preparazzjoni tagħna lel-lejt, fil-mixja tagħna lel-lejt, inħallu verament l-imħabba tal-Alla idbiddilna, iġġeddidna biex ngħixu ħilsa minn kull dnub. U din hija f'mewed ġodda u la ġdida meta aħna ngħixu fil-libertà tal-grazzja ta' Alla. Ħuti eżis, f'dan iż-żmien qaddis tar-Randan, il-mulej jistedinna biex nifirħu u nfaħruh għal ħnina tiegħu magħna. Nitolbuh iħares it-tieba lejna u jagħtina l-ħajja fl-ispirtu u ntennulu. Mulej ġeddidna bl-ispirtu qaddis tiegħek. Mulej ġeddidna bl-ispirtu għal-katekumeni dawk li din jippreparaw għal-mamudija u l-kazakisti biex jiffurmaw ruħhom bil-għajnuna tal-kelma tiegħek u hekk ikunu dawl għal ħuthom nitolbu. Għal dawk li huma responsabbli mill-paċi fost il-ġnus, speċjalment il-kapijiet tan-nazzjonijiet fejn hemm il-gwerer, fejn hemm l-inġustizzi, fejn hemm id-batija, biex jikkoperaw miegħek fil-bini ta' smewiet ġodda u ġdida li fihom isaltan il-grazzja
nitolbu. Mulej, ġeddidna fil-bdieq. Għal-morda fl-isptarijiet u għal-min iħaddem il-professjoni medika biex Kristu jimlijom bil-fidi u l-koraġġ fil-qawwa tiegħu li jfejja nitolbu. Mulej, ġeddidna fl-Ispiritu Qaddis. Għalina hawnhekk preżenti u dawk maqgħudin magħna bil-mezzi soċjali biex il-kol flimkien nemmnu b'fiduċja kollha li l-kelma tiegħek għandha qawwa li tibdilna mingħajr ma nippretendu sinjali minn għandek biex inkomplu nemmnuk bikri nitolbu. Ġeddidna l-Ispiritu Qaddis tiegħek. Permettu li talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo la potenza del Signore perché la sua parola, mediante la Chiesa e i sacramenti in modo particolare, possono essere mezzo di rinnovamento spirituale nella comunione con te e con i nostri fratelli. Preghiamo, nitolbu, mulej ġeddid. L-Ispiritu Qaddis tiegħek. Resqu it-tal personali tagħna. Mulej, sawwa fina l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex nimxu skont il-preċetti tiegħek u nħarsu bil-fedeltà il-kmandamenti tiegħek. Bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minn nisralina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għaddejja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit, nieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dal-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minn nisralina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għaddejja. Itolbu inti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex niksbu l-frott ta' sakrifiċċju li għedin nofrulek. Ħalli f'din id-dinja naħilsu mill-ġibdiet tad-du u nġeddu bil-ġdid il-ħajja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna l-fuq. Nizukħal l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħaj. Bit-takkis ta' ġisimna inti trażżam fina id-drawwiet ħliena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina id-drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Beħ ifaħru l-kobor tiegħek l-anġu u l-qaddisin. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbu it-tifħir tagħna waqt bil-qima intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smawet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ jibati ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana intom għax bis-salib tiegħek ilma tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbok tilgħana hawn qudimek biex nagħduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Santu jqadna f'ġisewijiet li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint ksibt talik. Ftakar f'ħutna Joseph Muscat li joġbok issejjaħlu għal għandek minn id-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Iktar ma nħossuna u liet maħbubin minn Alla, iktar inħassu il-paternità ta' Alla, dik li Alla għalina huwa missierna. U jekk nemmnu verament li Alla huwa missierna, ma nistgħux ma ngħixux ta' aħwa bejnietna, fidi u tama nitolbu flimkien kif jallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jdofrak. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalni fil-ġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fi tiba tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għetti l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u id-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarmu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla li tneħħi d-nubet tad-dinja. Ħarruf talla li tneħħi d-nubet tad-dinja. ħarruf talla li tneħħi d-nubet tad-dinja.
danu Ġesu, danu l-ħaruf Talla li jnaħħi d-nubet tad-dinja. Ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Nadorawko Ġesu imberkuk. Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek mulej jatuna l-ħajja, iġġeddidna u jqattuna u jwasluna għal-ħajja tal-ġenna bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ngħidu talba lil Madonna ta' Pinu
biex tatina dik il-grazzja li ngħixu dejjem maqudin ma' bina. Għax maqudin ma' bina nistgħu neħilsu minn kull tip ta' ħażen. Għalhekk nitolbu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-munajmija, mirkejnti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina metin-bin, issa fis-sija tal-mewt tal-Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Qabel ma morru illum jum nazzjonali inkantaw flimkien l-innu Malti li hija talba u nitolbuh biex jeħles il-poplu Malti minn kull tip ta' ħażen u inġustizzi u dak il-ħażen kollu li s-soċjetà tagħna llum tista' teddilna. Fidi inkantaw flimkien. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lilkom il-koll.